Il-ga l-uli kap eżekutiv tal-kumpanija Brandstetter u għal-numru ta' snin president tal-Kamra tal-Kummerċ ta' appella l-gvern biex jagħti l-attenzjoni meħtieġa lis-settur tal-manifattura. Tajt ukoll li l-gvern m'għandux jolli l-aspettattivi f'riformi li ngħidi meta kulħadd ikun jaf li l-affarijiet mhux se jmorru tajjeb mill-ewwel jum. Helga Ellul qalet dan f'intervista fil-programm Reporter ma' Xavier Balzan. Raġel ta' 58 sena jinstab mejjet fil-stalla fil-Marsa. Is-sejba saret mill-pulizija l-bieraħ fil-għodu fil-stalla fit-triq it-tiġrija. Raġel mill-Marsa instab mejjet fit-taraġġ ta' din l-istess stalla. Mill-ewwel investigazzjonijiet tal-pulizija jidher li x'aktar il-vittma waqa fit-taraġġ. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat Giovanni Grixti fejn ħatar l-esperti biex jgħinu fl-inkjesta. Monte Carmeli bħalissa hemm tliet tfal taħt is-16-il sena li tqiegħdu marġiel ta' kull età f'Mail World 1. Il-kelliem ewlenija tal-Partit Laburista s-saħħa Mar Luis Coleiro Preca ikkundannat lill-gvern għal dan kollu u appellat għal soluzzjoni immedjata. Din is-sitwazzjoni f'Monte Carmeli ġrat wara li l-gvern kien qal li tfal bi problemi ta' saħħa mentali rikoverati fil-Young People's Unit m'għandhomx jitħallew aktar f'Monte Carmeli. Il-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Lorenz Gonzi mhux biss jiddefendi lil min jiżbalja talli jippremjah. Din il-kwotazzjoni mhijiex ta' Franco De Bono, iżda tal-Perit Carmel Cacopardo li kien irriżenja mill-Partit Nazzjonalista wara 32 sena jimmili ta' fih. Erba' snin wara l-irriżenja huwa kiteb fuq il-blog personali tiegħu fejn qal li l-Partit Nazzjonalista ma jridx jitgħallem. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qed idur fuq il-kapijiet taċ-ċivil tar-Twiss biex dawn inaqsu min-nefqa pubblika. Il-kelliem ewlenija Laburista s-Servizz Pubbliku Helena Dalli qalet dan f'konferenza tal-Aħbarijiet dal-Għodu fejn sostniet li Lorenz Gonzi qed jippretendi li l-kapijiet taċ-ċivil biex jagħmlu tajjeb għall-iżbalji tiegħu. Meta jagħmel hekk Lorenz Gonzi qed jonqos milli jimxi bl-eżempju, qalet Helena Dalli. Tissokta l-kesħa fl-Ewropa. Sissa n-numru ta' mwiet fl-Ewropa kawża ta' temperaturi kisħin huwa ta' aktar minn 200. Pajjiżna wkoll irreġistra temperaturi iksaħ mis-soltu u bejn illum u għada mistennija tinżel il-borra. Fostlar pajjiżi Ewropej mill-quta mill-kesħa hemm l-Ukraina fejn il-lejl li għadda mietu 9 persuni, l-istess fil-Polonja fejn mietu 8 persuni oħra. Mill-quta direttament ukoll hemm diversi titjiriet u ajruporti fosthom l-ajruport ta' Heathrow. Minn tal-inqas 4 persuni mietu fi Franza fil-waqt li fil-kapitali Taljana Ruma niżlet borra qalila li ilhom ma jaraw bħala għal 25 sena sħaħ. Illum ir-Reġina Eliżabetta t-tieni qed tiċċelebra l-ġublew ta' Djamant, jiġifieri 60 sena anniversarju mill-jum li fih ħadet it-tron. Ir-Reġina kienet ġiet ikkurunata fis-6 ta' frar tal-1952. Illum ir-Reġina rringrazzjat lil dawk kollha li tawa l-appoġġ matul is-snin u lil dawk li timmarkaw dan l-anniversarju daqstant importanti. Dan l-avveniment se jkun ikkommemorat permezz ta' diversi attivitajiet kemm fl-Ingilterra kif ukoll barra l-pajjiż bil-qofol tagħhom jintlaħqu f'Ġunju li ġej. Temp għal-bqija tal-ġurnata mistenni jkun ftit jew wisq imsaħħa bħall-bidt tax-xita f'Xinħawi. Viżibilità ġeneralment tajba. Rieħ ftit qawwi li jsir qawwi ħafna mill-Majstral. Baħar qawwi li jsir qawwi ħafna b'imbagħad ftit li xejn. L-ogħla temperatura 10 gradi Celsius l-inqas mistennija tinżel 6 gradi. Temperatura tal-baħar 15-il grad Celsius. Indiċi UV 3.